Wara d-draw disappuntanti kontra Mosta, Hibs irritornaw għal-rebħ meta jelbu lil Senglea Athletic bi-skor ta' 5-1 biex bekk qabżu lil Florjana u issa jinsabu fil-5 post tal-kampjonat BOV Premier b'2 punti taħt gżira. Senglea fl-ewwel attakk tagħhom fetħu l-iskor meta René Caceres irċieva ballun fl-ispazju dar ma' Rudi Briffa u b'xut fil-baxx laħaq għadda l-ballun qabel id-difensur avversarji. Hibs ġabu drom għal kwartalop meta referjala Mario Santordna penalty meta ġudika l-Lilna Zoppardi li mess il-ballun bidu wara cross ta' Moreira. Mill-11 metru Clayton Fajilla eleb lil Mekkju Farrugia għal 1-1. It-tim ta' Favaretto kien oddu ġab id-draw fil-25 minuta meta minn free kick fuq it-tieni lasta Sergio u jikrossja bir-ras għan-nofs lej René Caceres li eleb il-Briffa b'daqqa ta' ras oħra iżda l-assist referee Peter Abela olla l-bandira għal-offside. Hibs marru fil-vantaġġ 4 minuti qabel tmiem l-ewwel taqsima meta minn corner mill-lemin ta' Fajilla Joao Moreira rebaħ dwell fil-kaxxa u b'xutt mill-ewwel fil-baxx eleb lil Mekkju Farrugia. Reazzjoni immedjata ta' Senglea permezz ta' Terence Vella li laqat il-wifqa min-naħa ta' barra. Fil-65 minuta lob Hibernian samluhom 3. Din id-darba kien Johan Bezzina li fetaħ vertikalment tajjeb lej Jurgen de Gabriele li minn quddiem Farrugia skurja b'xutt fil-baxx. Hibernians skorjaw ir-raba' gol ftit sekondi wara meta Dunstan Vella eleb il-Farrugia b'xutt li ħabat mal-wifqa qabel daħal fix-xibka u kienet fadal ħin għal gowl ieħor hekk kif is-sostitut Arlindo Oliveira Neto eleb lil Farrugia mill-viċin għal skor finali ta' 5-1.